Fl-ewwel ġurnata tal-kampanja elettorali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet tal-ġurnalisti, iżda spiċċa ma ħabbar l-ebda proposta. Dan jikkontrasta bil-kbir ma dak li qed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela fejn waqt konferenza tal-aħbarijiet ħabbar qatt ta' proposti li se jkomplu jsaħħu kull faxxa fis-soċjetà ta' pajjiżna. Fil-fatt meta Borch kien mistoqsi dwar il-proposti tiegħu u der evidentament mill-aktar skomdu fil-waqt li qal lill-ġurnalisti li mhux se jgħidilhom għalissa. Ovvjament ħajkonna, pero mhux ħanajlek minista ħajkolkom ovvjament fil-programm elettorali u fil-proposti li ħanoħorġu. Sa dan it-tant One News staqsal il-kap nazzjonalista biex jissostanzja l-aħħar dikjarazzjoni tiegħu fejn qal li hemm kwijiet kbar ta' nies li qed jirreġistraw għax-xogħol. Minkejja dan Borch ħalla lill-ġurnalisti jistennew u minflok qal li l-gvern għandu jagħti din l-informazzjoni. Rigward il-Qs ovvjament il-gvern peress li għandu d-data ta' Malta Għawdex jista' jgħidilna aktar b'ċarezza kemm hemm nies li qed jirreġistraw Part 3. Il-kap nazzjonalista u t-tim tiegħu wkoll ippruvaw waqfu lill-ġurnalisti ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet milli jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom fl-istess konferenza imsejħa minnhom. U għandi mistoqsija oħra nippreferi nsaqsija. Kien hemm midja oħra saqsew żewġ mistoqsijiet ma nafx x'inhi. Intom għamiltu tnejn bħala wan. Għandek il-ġurnalisti. M'hemmx problema għamiltu tnejn. L-ewwel ġurnata u diġà tiċċensura l-midja mhux tippermettilna nsaqsu l-mistoqsijiet illi nixtiequ. Sew żewġ mistoqsijiet ma nafx x'inhi l-problema, ma nafx x'inhi. Nippreferi nsaqsija separatament jekk ma jimpurtax. Le, jekk saqsi tnejn. Mhux problema. Dan b'differenza ċara mal-mod ta' kif jiġu trattati l-ġurnalisti tan-Net News mill-Prim Ministru Robert Abela li ma jsib l-ebda problema biex iwieġibhom. Dr. Abela, nsellimlek żewġ mistoqsijiet. Insemmilkom bonġu. Nsellimlek Francesco. Għandi 4 domandi jekk ma jimpurtax. Mela le? Sa dan it-tant brabta mal-istess konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, il-Partit Laburista rrimarka l-fatt li issa Borch ilmenta li f'7 xhur ma laħaqx ħatar viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament biex kollu viċi Prim Ministru kemm il-darba jiġi fdat fil-Gvern. Fil-fatt meta mistoqsi Borch sostna hekk. Ovvjament, kieku kien ikolli l-opportunità li matul das-sajf konna nagħmlu l-elezzjonijiet interni kif inhu bl-istatut tagħna u jkollna viċi kap. Il-Partit Laburista temm jgħid li b'din id-dikjarazzjoni in-nifs ta' Alex Borch qed jidher aktar maqtuħ mill-ġdid.